Lejl it-tajjeb btiegħi Milanisti u anke mhuwiex u llum ovvjament qegħdin hawn biex nitkellmu dwar il-partita Roma Milan, partita li għalikom intemmet il-bieraħ għalija dik kif tintem ftit tal-minuti ilu biex jew ħanek ftit tas-sigħati ilu x'isset ninduna li sarna iktarin. Kif intom l-ewwel? Nittama li tinsabu tajjeb, wieħed logħba li kultant tgħid il-futbol ma tax fejn jieħdu u veru hekk mhux hekk ninnotaw. Ir-Roma xxuttjaw l-ewwel xutt tal-partita fil-lasta fl-94 minuta li kien il-gow ta' Tammy Abraham. Il-Milan xxuttjaw l-ewwel xutt fil-lasta fit-98 minuta permezz ta' Alexis Saelemaekers li wkoll kien il-gow tal-Wed. Ġifieri żewġ xuttijiet fil-lasta sar 94 minuta is-solitu logħba ta' Mourinho li jiddefendi, però tattikament u dixxiplinament ma tgħaddilu b'xejn. Dak huwa Mourinho, nafu. U fl-94 minuta ħaseb illi rebaħ peress li ovvjament sabu l-gow Roma permezz ta' Tammy Abraham wara azzjoni tajba ħafna ta' Selik. Però fit-98 minuta l-Milan reġgħu rew illi huwa tim li qatt ma jeta' qalbu. U permezz tal-aħħar azzjoni cross sabiħ ta' Leao, dejjem Leao fuq it-tieni lasta fejn kien hemm Saelemaekers daħal tajjeb fil-partita, skorja l-gow tal-Wed ovvjament ħadna punt mistħoq. Partita nerġa' ngħid il-draw kien riżultat miktub tista' tgħid mill-bidu sal-aħħar minn fuqha dan għaliex il-partita kienet mill-bidu sal-aħħar tista' tgħid monotona, partita li żewġ timijiet skużawni, żewġ timijiet mhux beżgħu jattakkaw imma sew blokkati. Milli jattakkaw il-logħba baqgħet hekk sal-94 minuta. X'nista' ngħid? X'kien hemm tajjeb fiha il-logħba? Kien hemm tajjeb fiha żgur Rafael Leao, Ismail Ben-Nasser u Simon Kjaer. Jiena li kienu l-aqwa tlieta. Sakemm daħal Saelemaekers. Saelemaekers imbagħad awtomatikament kif daħalu barra l-gowl kien daħal tajjeb fil-logħba u der mill-ewwel li qiegħed hemm u der li qiegħed daqsxejn on fire irnexxielu jsib l-ewwel gowl tiegħu fil-kampjonat ta' din is-sena ġo Ruma kien ħajskorja ftit tal-minuta qabel b'azzjoni tajba oħra l-istess ballun fuq it-tieni lasta minn cross u x-xutt tiegħu għalet id-darba. Però draw ġust. Riżultat ġust għaż-żewġ timijiet, il-logħba tad-draw kif qed ngħidu xut kull wieħed, gowl kull wieħed, 11 okkażjoni li żewġ timijiet, possess tal-ballun aħna kellna ħafna iktar kien 64%, però jiena dejjem ngħidha l-possess tal-ballun ma jrebbaħx il-logħb, irebħu l-logħb il-gows u l-azzjonijiet li f'dal każ kienu wieħed b'wieħed fil-lasta 11 b'11 bħala xuttijiet in ġenerali. Draw, nerġa' ngħid ġust. U issa inħarsu għall-logħba li jmiss ma' Cremonese. Xtaqna rbaħna ovvjament biex nitlu mal-ewwel erba' daw it-tip tal-logħb tirbħhom, rebħa ma waslitx. Ħabba affarijiet tagħna, ħabba affarijiet tar-Roma, ħabba affarijiet ta' Orsato li kellu żgur ikeċċi lil Ibanez u kellu anki jammonixxi plejers oħrajn. Però mhux se noqgħod inġib skuża bir-referi lanqas xejn sempliċement qed ngħidha. L-aħwa wkoll xtaqt ngħid grazzi lilkom kollha tal-5000 follower li għandna fuq il-paġna il-Kamra Sportiva fuq il-medja soċjali tal-Facebook. Dan grazzi ovvjament imur għalikom illi segwuna, tikkummentawna dejjem, tgħidulna x'inhuma l-opinjonijiet tagħkom u anke ovvjament tagħmlulna like fuq il-paġna tagħna li tagħmlulna like u tiffollowjawna lilna xi ħaġa sabiħa ferm. U l-fatt li wasalna għal target sabiħ ta' 5000 timlina aktar bil-kuraġġ li nkomplu ntukom aktar kontenut fil-programmi tagħna ta' Mix Zone u botta u risposta. U ġieli ovvjament joħorġu videos bħalma qiegħed joħroġ dan waħdu llum il-ħadd għalikom illum il-ħadd nerġa' ngħidha. Il-ħadd fil-għaxija xejn bażikament fuq il-logħba mhix iktar xi tgħid għax kienet logħba kif kont qed ngħid illi daqsxejn monotona. Kenna nilabu aħjar aħna, iva, kenna fejn niskurjaw, iva, però daqshekk m'hemmx iktar xi tgħid. Ir-Roma ddefendew tajjeb ħafna kif qed ngħidha. Mourinho huwa coach li nafu li huwa bravissimu f'dawn l-affarijiet teknikament u llum reġa' wara
il-kapaċitajiet tiegħu. L-aħwajna ħanħallikom għallum qed biżejjed l-appuntament li jmiss huwa għal għada għal programm Mix Zone ieħor fej huwa mimli daqs bajda biex ma ngħidx iżjed. Waqt l-appuntament tiegħi li jmiss huwa għal wara l-partita Milan Cremonese illi se tintlab nhar l-erba' li ġej fid-disla flaxija. Il-lejli tajb btiegħi il-festa tajba likom għada jum il-ħaddiem għal min ovvjament jiċċelebra. Narakom. Ciao ciao. U dejjem mhux kont se ninsa. Forza Milan. Ciao.